Jekk inċittadin bil-għaqal u ma triċri tiqbala, għamel bħali insalbanek mur investi f'kandida. Ix-xurtjat li jiltqajt miegħu qatt ma ninsa dakina, hekk kif qorbot l-elezzjoni ġi ħabbat lill-bib tad-dar. Ġi ħabbat lill-bib tad-dar. Ġi ħabbat lill-bib tad-dar. Sisti kam sallu nżiltu tlajt biex waħħaġ l-post esfroni tgħix kemm ħajti isu krajt. Fuq u dimmeta jitkellem bil-maktur il-fuq nolih, f'kull ritratt li ġabu tiegħu żgur nisibni qiegħed fih. Żgur, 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 żgur nisibni qiegħed fih. Żgur, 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 żgur nisibni qiegħed fih. Biex nistenna xi liċenzja għal check-up ġewwa l-istar, mhux se naħli l-ħin nistenna niġri mur infittxu d-dar. Għandi dritt li nippretendi li qabiżni l-kjuwijiet, għax kont jien fuq quddiem miegħu f'dawk id-dimostrazzjonijiet. Dawk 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 id-dimostrazzjonijiet. Dawk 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 id-dimostrazzjonijiet. Ġewwa d-dar l-inkwadri tiegħu bejn is-sandi mixawlin, għax biex jagħnek titla' s-sema trid issib qatt is-ħanin. Għax dil-gżira ċkejgna ċkejgna ċentru tal-Mediterran, mill-qaddisin qatt m'aħna nieqsa jgħira lina l-Vatikan. Jgħira lina l-Vatikan. Jgħira lina l-Vatikan.